illum kif qed tilkom fl-introduzzjoni għall-wilda erbalil Marina Charlotte. Nilqek fil-programm tagħna u miegħek għandek verament kelba verament ħelwa bl-isem ta' Chloe, jux vera. U vera kwieta dil-kelba grazzjuża kif qed tarawnek u karattru fenomenali. Kemm ila għandek, Marina? Chloe se tala 4 snin issa fogħek. Jew ħaġa nixtieq nirringrazzjak tal-istedina u nsellem lit-telespettaturi tagħna kollha. Tajjeb ħafna. Mela, hawnhekk Chloe tal 4 snin, tajjeb, kif qed taraw miżmuma tajjeb ħafna, jiġifieri lum din is-sezzjoni ħan nitkellmu wkoll fuq il-grooming, ħan niffukaw ftit fuq il-grooming. Ejda ftit dwarek, Marina. Jiena fan li naf qatt ma kelli annimali. U da kien hemm xi ħadd mill-familja u tani annimal. Tani ħaski. Laqas tajt tani, dal-ħaski adotta lili. Aħna l-familja tiegħi, il-mamma tiegħi dejjem tibża ħafna mill-klieb u dejjem terrorizzati mill-annimali. Imma kienet xi ħaġa li l-iskola kienu jinkuni ħafna u kont xi ħaġa li kelli I had to conquer it, ġifieri kelli. U il-kelba adottat lili u taqsek. Bedat il-love affair tiegħi mal-annimali. Mal-annimali, tajb. U kemm ilu dan biex tuwi ħarġi? U dan ilu xi 7 years. Sfortunatament dil-kelba kelli nraqqadax kienet ma tiflaħx ħafna. U mbagħad wara sentej depression ħadd ma felaħ jissopportini iktar bid-depression li kelli. U sekk affettwatni ħafna ħafna ħafna. U ġiet Chloe. U bdejt bdejna noħroġa, second time around, kont naf ħafna għaliex in between those 2 years dejjem irrid ninforma ruħi fuq kif iżżomm kelba li ma l-iktar kelb aħjar għalik u formulaj din l-idea ġew moħħi u darba minnhom fil-birthday ġiet Chloe. U minn hemm obviously second time around kont iktar informata kif niddisċiplina għax it-kelba l-ħra kienx iddisċiplinata. Issa għanna li l-Chloe. U tidher li kontenta ħafna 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 bija, kużvera, tajjeb. Però kif qed inti importanti li wieħed jagħmel riċerka meta jkun se jadotta kelb jew qattus jew xi pet ieħor għaliex huwa commitment. Ġifieri jekk inti daħħalt il-kelb jew l-qattus jew pet ieħor fid-dar tiegħek dak huwa commitment tajjeb li inti għandek iżomm. Ġifieri l-ewwel trid taħseb sew dwarha u tagħmel riċerka tajjeb. Issa kemm huwa importanti meta jkollna il-pets fid-dar tagħna illum se nitkellmu fuq il-klieb tajjeb, se nifukaw aktar fuq il-klieb, kemm huwa importanti ninżommu għan kif suppost, għed nitkellmu dwar il-grooming, tajbi ġibri, kemm importanti il-grooming? Mela, aħna l-umani bħalla annimali irridu ninħaslu. Hekk ma ninħaslux, nintnu. Kienet kultura fl-antik meta ma kienx hawn mezzi, illi konna ninħaslu aħna l-umani darba fil, saltwarjament. Mentri issa llum kulħadd jinħasel darba darbtej kuljum, istess l-annimali. Illum tant hawn prodotti ġewwan li huma hypoallergenic mammulin b'affarijiet naturali, ħafna minnhom la għandhom soder jiġifieri tħossom għall-bidu li tixtrihom tajt, da mhux tajjeb ma jirax dak apposta biex il-ġilda tal-annimal tkun qiegħda bbilanċjata. Il-pH l-annimali bħalna għandhom il-pH balance fil-ġilda tagħhom u illum għandna prodotti frequent wash bħal tagħna, eżattament, jiġifieri frequent wash, hemm il-conditioner, hemm il-coat conditioner, għandhom il-vitamini li jistgħu jieħdu fil-coat, għall-coat, illum hawn minn kollox. Jiġifieri dik l-idea illi il-kelb u anke l-qattus naslu darba biss f'xar hija ħmerija. Il-ġilda tal-kelb bħal ġilda tagħna u x-xar tagħna għandu għanna glandola, bl-Ingliżi jajtula sebaceous gland, bil-Malti, ma nafx forsi glandola sebace, issa, din il-gland, din il-glandola, toħroġ ċertu żejt minna, aħna meta ma naħslux rasna, tibda jaqxom riħat inti. L-istess il-kelb, issa, aħna din it-tip ta' gland nistimolawa meta nibraxxjaw xarna spiss. Il-kelb, peress li l-kelb iħobb jilaq li l-nifsu, jew inkella jkollu xi oqda jipprova jilaqa,
ikun qed jistimola dawn il-glandoli. U qiegħed joħroġ dan iż-żejt. Issa dan iż-żejt isservi għal ġiex affarijiet. Waħda biex iżhom il-kot morbidu. U l-oħra imħabba il-mating għaliex kull kelb għandu r-riħa tiegħu li hija s-signature tiegħu, l-identity card r-riħa tal-kelb. Mela, f'meta ma jkollniex bżonn illi jkun fil-mating season, il-kelb u l-qattu, m'għandniex bżonn illi nżommuh b'dik ir-riħa għal xi xahar, you know, tista' taslu anki kull ġimgħa jekk trid. Jiġifieri m'hemmx inijiet meta taħsel il-klib. L-importanti dejjem li kollok prodott fin. Il-bija. Tajjeb, jiġifieri nista' naħslu kull ġimgħa qed tgħid tajjeb il-kelb. Mbagħad ivarjaw il-klib forsi li għandhom xi ftit fer li jkun twil, minn għandu fer qasir. Jiġifieri kemm hemm bżonn li għandek ukoll apparti il-ħasil biex ngħidu hekk forsi jtu tagħmel il-brushing, kemm importanti il-brushing? Dak importanti smu. Apparti wara li naslugħ importanti li nixfuh. Tajjeb, jiġifieri meta jinħaset itnixfu tajjeb. Tnixfu tajjeb. Mhux tgħid ħalih jinxef waħdu. No. Le. No. U għal-raġuni li dawn il-glands jibdew jipproduċu dak iż-żejt, mela ż-żejt jeħel mal-ilma u jibda jinten mill-ewwel jibda jinten. Għalina jinten, imma hija r-riħa tal-kelb. Iva, iva. Illum għasadek tmur ġoddar tajt ja, r-riħa ta' klipaw, kif konna nagħmlu l-antik, imma meta tiġi kienet. Ma kull meta mmur għand il-bib tiegħi ja raħa ta' klieb, illum tiġi għandi. Ovvja, u għax miżmuma kif suppost. Kif suppost. Issa, sa sejtni fuq il-brushing. Il-brushing huwa essenzjali, ġewwen. Għaliex aħna ma nirrealizzawx kemm nagħmluhom ħsara u nikkawżawhom uġieħ l-annimali tagħna meta ma nibbraxxjaw. Tajli uġieħ eħe. Għaliex meta l-annimali kollu kif tajt oqda bil-Ingliż ngħidula mat, dika tkun qisha l-annimali kun iħossu qisu xi ħadd qed jiġbidlu xagħru u jħalli hekk għal xi xahar sakemm jerġa' imur għall-grooming session. Dak ikun muġuh. Fil-fatt x'kultant tinnota ċertu klieb meta ikunu għall-grooming, ikunu kważi aggressivi żjed mis-soltu. Għaliex għax ikunu muġuħajn. Allura importanti illi nżommuhom nicely groomed for their health as well. Eżattament. Jiġifieri inti kemm suppost tagħmel grooming pereżempju darba fil-ġurnata, jinnaf darba fil-ġimgħa, kemm importanti jiġifieri? Ara, l-annimal għalih il-grooming mingant is-sit tiegħu huwa kif tajt, quality time. Tajjeb. Mela iktar mal-kelb tigrumjah, iktar jieħu gost. Għax huwa qed jagħmel bonding miegħek jew ma' whoever ma' kwalunkwe persuna li qed tigrumjah. Ġifieri dan fil-familja hekk ikollok innaf two three children, kulħadd għandu jieħu tern jigrumjah għaliex hu jieħu gost li jkollu dik il-quality time miegħek jidra kalm ukoll għax l-annimali jassorbu l-enerġija tiegħek. So grooming u brushing m'hemmx ebda limitu ta' ħin li tista' tagħmel. Tajjeb. U din naħseb hija importanti li dawn inrawmuhom tajjeb il-klib li issirilhom il-bat, il-brushing minn meta jkunu żgħar. Għax naħseb jekk ikun hemm perjodu twil li dawn ma jsirux tajjeb u mbagħad inti. Eżattament, tipprova tibda tagħmilhom il-bat u tagħmilhom il-brushing u ma jsibuha diffiċli biex jadattaw ruhom mhux hekk. Mela, dika l-ħaġa li żiet importanti hu li l-annimal nibdew inrawmuh minn mindu jkun żgħir. Iva. Issa, il-grooming huwa esperjenza pjuttost traumatika għalih il-kelb jew il-qattus għaliex ikun hemm ħafna ħsejjes li hu s-soltu ma jismagħhomx. L-istress tiġi minn ħaġa li ma nafux anki aħna inkonna ġob ġdid ma nafux x'inhu, inkunu stressjati niġġilduha ċ-change, mentri issa kelb il-kelb inti tibda ddarrieh, ma jkollux di problema tal-istress li joqgħod li jkun imdorri għal ħost tal-blower. Issa importanti li meta jkunu żgħar, pereżempju ħafna annimali bżgħu minna ħafna l-blower, mela x'nagħmlu nistgħu naqbdu kelb meta nkunu qed nigrumjah fuqna nippettna u hekk. Taqbad il-blower u tixala biss ħdejk. Tixala. Biex hu jew hi
l-ewwel tajt ara għandi dal-ħoss. Mela ħoss grooming quality time, għostek. U jibda slowly slowly hemm it-techniques kif inti tibda trabbihom ma dawn affarijiet sempliċi li jifhimhom kulħadd. Ti kannimali wa jikkopera ħafna waqt il-grooming. Eżattament. Interessanti il-mod kif għaddejt l-telespettaturi tagħna anka jiena ġifieri dawn it-tips li jagħmlu huma sempliċi imma speċi dak li jkun ma jkunx jaf kif għandu jadatta tajjeb kif jibda jagħmel il-grooming. Minn hawnhekk sa nagħlqu din is-sezzjoni, grazzi ħafna Marina li kont magħna. Grazzi li. U grazzi tal-li ġibt miegħek ukoll il-Chloe, verament kelba grazzjuża ħafna. Minn hawnhekk ħanaddu għas-sezzjoni li miss u dejjem ovvjament nitalmu aktar dwar il-pets tagħna.